Il-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia mar fuq l-istazzjon televiżiv tiegħu u qal li 19 deputat li sfiduċjaw li d-deċiżjoni tal-President għandha tiġi rispettata minn jemmen fis-saltna Tad-Dritt. Id-deċiżjoni tal-President meħuda bis-seta li tagħti lilu l-Kostituzzjoni ta' pajjiżna hija deċiżjoni li għandha tiġi rispettata minn kull min jemmen fis-saltna Tad-Dritt f'pajjiżna. Delia qal li hu għażel li jibqa' sieket fil-konfront ta' dawn it-19 deputat. Minn meta deputati marru għand il-President jitolbuh ineħħuni minn kap tal-Oppożizzjoni. Żammejt sieket. Mhux għax ma kellix xi ngħid, iżda li il-kariga tiegħi tal-Kap tal-Oppożizzjoni u ta' Kap tal-Partit Nazzjonalista titlob minni kawtela. U rispett lejn dak kollu li kien se jiddeċiedi il-President skont dak li tistipola li trid li tajt il-Kostituzzjoni tagħna. Fisser kif dawn kienu jiem ta' uġieħ. Fl-aħħar ġranet illi kien imifni buġieħ. Lid-deputati li sfiduċjaw Delia għalilhom li se jibqa' għaddej. Intenni id-determinazzjoni tiegħi li bħala kap tal-Oppożizzjoni inkompli nagħti l-enerġija kollha tiegħi u s-saħħti kollha. Malli temm id-diskors tiegħu it-19 il-deputat li sfiduċjaw lil Adrian Delia ħarġu stqarrija li fiha attakkaw lill-President tar-Repubblika. Huma qalu li se jibqgħu determinati li jġibu l-bidla meħtieġa fil-Partit Nazzjonalista. Qalu li għat-tieni darba f'ġimgħa ġie kkonfermat li Adrian Delia m'għadux igawdi l-fiduċja tal-maġġoranza assoluta tal-membri tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista u ġie stabbilit ukoll li l-membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista jridu lil Teris Komodini Kakija bħala kap tal-Oppożizzjoni. Qalu li huma se jibqgħu iħeġġu sabiex il-Partit Nazzjonalista ikun immexxi minn persuna ta' integrità, serja, onesta u kredibbli.